L-awtorità tax-xandir s'issa għadha ma tħarkiġ dwar l-iżbilanċ ta' kuljum mill-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS fil-mod li jiġu rrappurtati il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari meta mqabbel ma dak li jiġi rrappurtat dwar l-esponenti tal-Oppożizzjoni. Għal darb'oħra l-erba' terz tal-aħbarijiet kien kollu dwar messaġġi u attivitajiet li organizzaw il-membri tal-Kabinett. Minnaħa l-oħra 2% biss tal-ħin kien dwar x'qed tgħid l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Nies mitħla tax-xandir tkellmu ma' Net News u staqsew jekk hijiex imparzjalità u trattament xieraq meta f'kull bulettin tal-aħbarijiet tal-PBS isiru kummenti u intervisti ma' ministri u segretarji parlamentari u qatt ma jiġi intervistat xi esponent tal-Oppożizzjoni. L-erba' Television Malta għażel ukoll li rapporta live attività tal-Ministru tal-Finanzi dwar il-budget, meta skont sorsi din l-attività tkun ippjanata u dawk li staqsew lill-Ministru kienu kollha bl-approvazzjoni tal-Ministeru. Il-PBS rapporta biss dak li qal il-Ministru tal-Finanzi u dak li rid jgħid hu biss. Esperti fix-xandir qalu li din il-prassi bla waqfien tmur kontra l-prinċipju tal-imparzjalità imnaqqax fil-Kostituzzjoni ta' Malta.